Marti. Jiena u Marti illum ġejna biex nagħtu x-xhieda tagħna sabiex innatfu isimna mill-ħmieġ Gideb u Kalunji li ntqalu fil-konfront tagħna. Derna quddiem il-maġistrat u tajna l-informazzjoni kollha li intlabna, għedna il-verità kollha u nittamaw li dan ix-xogħol mill-qorti isir fl-iqsar żmien possibbli ħalli kun ikklerjat kif hemm bżonn isimna. F'dan l-istadju mhux ħanikkumment iktar kummentajt diġà, ħammorru bil-kwiet, aktar tard illum ħajkolli iktar events u wieġeb il-mistoqsijiet. Nirsu verifikajt jekk hix Kembri għandux komment kompilatu ma' Pilatus. ġbajtu tam nuħsara!